Qabel beda jopera s-servizz il-ġdid tal-Arriva, il-Ministru Austin Gad f'diversi okkażjonijiet qal li x-xarabank li se tuża l-Arriva huma tat-tip Euro 5, jiġifieri iniġsu ħafna anqas minn dawk li kellna qabel. Il-karozzi kollha kemm huma li ħajaħdmu fuq it-triq se jkunu Euro 5, l-aqwa livell ambjentali possibbli bħalissa. Dalgħodu l-passiġġiera Maltin li jużaw is-servizz tal-Arriva sabu ruħhom f'xarabanks li minn barra deru bħal dawk tal-Arriva, però minn ġewwa kienu eżattament bħal karozzi tal-linja l-antiki. Wara li għaddi ġimgħa milli beda jopera s-servizz tal-Arriva llum qegħdin fuq wieħed mix-xarabanks li suppost huma ġodda u suppost iħammġu inqas l-arja, però dan huwa wieħed mix-xarabanks l-antiki li llum il-ġurnata qiegħed ukoll jintuża mill-Arriva. Il-karozzi tal-linja l-qodma huma tat-tip Euro 3, jiġifieri iniġsu aktar mill-karozzi l-ġodda li ġew imwiegħda qabel beda s-servizz tal-Arriva. Barra minn hekk mhumiex magħmra bl-arja kkundizzjonata, b'konsegwenza li l-passiġġiera qed jagħmlu ħin twil bit-twieqi magħluqin u sħana insopportabbli. F'Għawdex ukoll kienu ħafna li rrappurtaw dwar karozzi mingħajr arja kkundizzjonata. Intant, dalgħodu fil-Belt Valletta kien hemm numru ta' xufiera Maltin li damu ħin twil jistennew biex jabbu l-vjaġġi tagħhom. Mill-10 sa kwart biex nieħu trakk u mill-10 sa kwart sassatej u 5 għaddim ħaġġi trakk. Issa u minnu qabli. Qed nikkarkula li sal-5 ma nħux trakk jien minn hawnhekk. Qegħdin bil-wifqa bħal meta tarawna, l-għandna minn fejn neħdu fix ilma, l-għandna fejn poġġu bil-qeda, ix-xemġu rasna. Disħana. Mawx trakkijiet u għed iġibu trakkijiet il-qodma Euro 3 minn air condition. Hekk biss, u ili meħdax. Nistanna xarabank jiena. 750 euro għandu l-Ingliż. Għandu 750 euro l-Ingliż għaġġi mara Arriva u jien kapaċi daqs l-Ingliż u għandi 230 euro. Kapaċi daqs l-Ingliż jiena. U jiġi hawnhekk ġaħwejġek qed jaqlak 3 darbiet aktar minnek. Mhux paga. Xufiera li tkellmu magħna qalulna li dan kollu jkompli juri biċ-ċar li l-problema fis-servizz mhijiex tort biss tax-xufiera li ma daħlux għax-xogħol, iżda wkoll minħabba nuqqas ta' xarabanks. Problema li qed tipprova tissolva billi jintużaw xarabanks antiki li suppost il-gvern kien xtara mingħand ix-xufiera biex dawn jiġu skrepjati.